Merħba għal rakkonti ieħor minn l-istorja tal-Mia Story, programm tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Mela darba waħda kien hemm raj li kien moħħ ir-riħ. Darba waqt li n-naċ u l-mos tal-merħla tiegħu kienu qegħdin jirew u beda jgħajjat "Hawn il-lupu! Hawn il-lupu!" n-nies tar-raħal ħarġu minn djarhom biex ikeċċu l-lupu, isalvaw in-naċ u l-mos u jgħinu lil-raj. Iżda meta n-nies tar-raħal marru fuq il-post huma sabu lin-naċ u l-mos jiraw għal qalbhom u lir-raj maqsum bid-daħ. Din il-biċċa ġrat darba, darbtejn, 3 darbiet, imma mar-raba darba meta ir-raj għajat "Hawn il-lupu! Hawn il-lupu!" tassew kien hemm il-lupu u mhux wieħed imma kemm għandek subgħin fuq idejk. Dawn spiċċaw attakkaw kull naġ u moża tal-merħla tar-raj. U b'xorta ħażina ir-raj mar lura id-dar b'xejn ħlief b'tagħlima li wieħed għandu dejjem jgħid il-verità għax il-kittieb għomru qasir u meta n-nies jaqbdu il-kittieb jikdeb jispiċċaw ma jemmnuhx iżjed. U din kienet waħda mill-ħrejjef ta' Eżopu, nispera li jogħġbitkom. Grazzi u saħħiet.